Kmini s-sibt filgħodu, TVM News sebaħ ma' qatt ta' nies b'mod partikolari familji bit-tfal li jinġabru għall-attivitajiet ta' Saving Our Blue fid-Dwejra Għawdex. Il-ġurnata bdiet b'mixja edukattiva illi spjegata għal sit ta' Dwejra ġie ddikjarat bħala wieħed ta' Natura 2000. Tul il-mixja, in-nies setgħu jaraw speċi differenti ta' pjanti u annimali illi huma ta' importanza, uħud minnhom anke endemiċi, jiġifieri jinsabu biss fil-Gżejjer Maltin. Nsibu ambjenti bħax-xari, ambjenti oħra li jgħixu viċin tal-baħar, jiġifieri huma adattati biex jgħixu għall-imluħa kif ukoll l-exposure li hawn minħabba li riħat li jagħmlu hawnhekk. Speċi oħra għandna waħda partikolari li hija endemika biss li tinsab f'Għawdex li hija il-Maltese Everlasting. Infetaħ ukoll għal dan il-jum it-Torri ta' Dwejra li jinbena fl-1652 taħt il-Gran Mastru Lascaris u serva bħala għassa kontra l-pirati fit-tieni Gwerra Dinjija. Dil-art ħelwa restawrat it-torri fl-1998 u reġgħet wettqet proġett ta' restawr fl-2022 permezz tal-fondi Ewropej. Attività oħra kienet żjara fiċ-Ċentru ta' Edukazzjoni Marittima u Ambjentali illi fetaħ fl-2013. Il-viżitaturi setgħu jaraw modelli 3D u jesperjenzaw realtà virtwali illi ħadithom taħt il-baħar biex jesploraw l-ekosistemi ta' Dwejra. Ħadna interess ħafna fil-torri speċjalment għax qatt ma konna dħalna ġo fih. Biex insirna fiktar fuq id-Dwejra u daw l-inħawi u l-koralli u l-annimali u l-safar li jbejtu. Kenna nature walk hawnhekk hawn isfel, kienet interessanti ħafna. Sabiħa li naraw tipo x'qed isir kif qed nieħdu ħsieb daw il-binjiet storiċi u post interessanti ħafna. L-istorja ta' Malta tiġi ħajja meta niġu nżuru dawn il-postijiet. U naħseb jien hemm bżonn iktar awareness, hemm iktar bżonn edukazzjoni, speċjalment fl-iskejjel, illi l-istorja ma tkunx fil-kodba imma tkun xi ħaġa ħajja meta niġu naraw dawn il-postijiet. Il-ġurnata intemmet bi vjaġġ fuq id-dajsa. L-iskop prinċipali tagħha kien li nżuru siti protetti. Meta ngħidu siti protetti ma jfissirx li fihom ma jista' jsir xejn imma jkun hemm immaniġġjar aktar iffukat għall protezzjoni. B'kollox f'Malta siti protetti hawn 18, 4 minnhom qegħdin madwar Għawdex u 2 minnhom qegħdin propju hawn fid-Dwejra. Saving Our Blue fakkret li jekk ma neħdux ħsieb il-baħar sal-2050 jista' jkollu aktar plastik mill-ħut.